Ir-rebbieħ ta' Mużika 2021, l-ewwel edizzjoni tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija, ir-ritorn grandjuż tiegħu huwa ħatlif Glenn Vella. Sibijiet, għon fidla f'dan il-kwiet, ixtillil fil-passat. Intekki deċidiet, issa xew dekurejt, relazzjoni spiċċat. Forsi kont ftit immatur, u domt mandu najt, li kien lista tmur u jinħattek biċċajt jekk issa tard wisq nixtieqlek ir-risq bejnietna it-tnejn forsi ma baqa' xejn issa jekk tama' ibqar jekk hemm kien ċempilli malajr u irrodlok xirajt loda tinħar kem nishtiq li qeddejn forsi nipperswadik jekk ilma nagħtik waqt inżommlok idejk jien mingħajr l-imħabba tiegħek ma niswa xejn bot minn miegħek jekk m'hemmx għalfejn jekk issa tard wisq nixtieqlek ir-risq bejnietna it-tnejn forsi ma baqa' xejn issa jekk tama' imqar jekk hemm kemm ċempilli malajr u irrodlok trid jilles ngħix bis-salib issa jekk tama' imqar jekk hemm kemm ċempilli malajr u irrodlok Grazie. Grazie. Ippermetti li Glenn, ħanidħol bil-ġirja ħdejk jiena, nagħmellek il-qabża. Isma'. Ħaqqu applaws Tite. Ejja. Isma', minn hawn nixtieq nirringrazzja ħafna. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-ewwel nett Maestro Aurelio Belli tal-arranġament u tajb li nsemmi l-kompożitur l-awtur tal-kanzun tal-kantajt li snaġ bissa-lik Fil-Vella. Ħaqhom applaws sinjuri għax mingħajrhom aħna ma nistgħux ovvjament ninterpretaw kanzunetti bil-Malti. Isma', inti l-ilsin Malti x'ifisser għalik? Naf li din ma kienx il-mistoqsija li kont qedlek la nsaqsik, ma jien dejjem nimprovizza. X'i tfisser għalik lingwa Malti li tkanta biha? L-emozzjonijiet huma kbar meta tkanta bil-lingwa Maltija. Speċjalment jien ħatkellem għalija kull kelma tant tkun ġo qalbi, jiena nkanta, issa tkunx
kanzunetta bellit, per eżempju, jkollok kanzunetta forsi iktar allegruża. Ma taraħx aħna x'issejjed jew le. Il-Malti, jekk ikun miktub tajjeb u kif suppost, Kemm wis taf. joħroġ mill-qalb. Wis joħroġ mill-qalb. Isma' warax kif qatt ma ħriġ tal-politika int. Ejja, timxi Malta kieku bija. Kollox xejn għandilkom Rajti xirid. Isma', ħan marriċ indawmek, naf li ftitilu ħriġ kanzunetta ġdida. Ekku, tagħna tnejn li ħankun qed ninterpreta issa fuq kliem u mużika ta' Mark Attart, magħruf bħala l-Kram, l-arranġament mużikali f'dej maestro Ryan Abela, l-lejla. Song allegruża. Ġira, l-udjenza Sawrit ħadkun narakom issa. naqra fuq tagħna issa li Issa mista. l-aħħar kumment, għax minn hawn ftit ieħor jiena ħankun hawnhekk u ħanerġa' nagħmel repetizzjoni tas-sena li għaddiet li nkun quddiem screen u ħanejt ir-rebbieħ ta' mużika 2022 huwa u inti hemmhekk kittemm ir-renju tiegħek. Ejd li ftit għax jiena inti biss issa tgħidilna xi tħoss dak il-ħin meta inti tkun ħerqan tgħid ma tgħid ħajt ismi. Dak il-ħin ma onestament, ta' jisik tkun bl-Ingliż tajjeb ħanejda, dejjem ecstasy tajjeb, ġifieri tkun Festa. fl-arja taf ġifieri. Ma tkunx taf x'inhu jiġri, ma tkunx taf x'inhu jiġri. Nejtalija. Inti fer tipprova totti l-punti ħadd tara fiex qiegħed imma ma titla fil-kalkoli kollha, taf kif. Imma ammazzjonijiet kbar. Glenn Vella. Ammazzjonijiet sbieħ immens ukoll. La dubju. Glenn, grazzi, pjaċir kbir li nkun miegħek. Grazzi U grazzi lilek. tal-li tagħti kontribut kbir kanzunetta Maltija. Grazzi. Champion. Take care. Nishtaq li l-lum jietawn nistanara bajneja li rajt fil-bot jietawn Is-saħart u inbaħt kif maru ħaddeja li jinxtaqt u provajt li jinsibek għandeja Nishtaq li l-lum jietawn nistanara bajneja li rajt fil-bot jietawn Għabissi dak li trid li nannoħroġ minn ġo fija rrid Dat il-jum mux sejdum in-nifs li jieħurru l-istorja tagħna nana ta-na-na-na-na ta-nej l-istorja tagħna nana ta-na-na-na-na ta-nej Lena tabbaret kull ħin fi sibieti Klonk jisħab issir xemx Intak li l-għod Nistaqon Nistanara bajneja Ma bqaċ fil-bot Nistaqon Għabissi dak li trid li nannoħroġ fi ġo fija rrid Dat il-jum mux sejdum in-nies li jieħurru l-istorja tagħna nana ta-na-na-na-na ta-nej l-istorja tagħna nana ta-na-na-na-na ta-nej Mużika! Kulħadd idej il-fuq! Allora, idejna l-fuq, come on! Lessi għall-imis, ritna ħafna enerġija. Wieħed, tnejn, tlieta, erba'. L-istorja tagħna, na-na-na-na-na, ta-na-nej, ta-na-nej. L-istorja tagħna, na-na-na-na-na, ta-na-nej.
Grazzi! Bravo kbira lil Glenn Vella, grazzi r-rebbiet ta' Mużika 2021. Se nerġgħu naraw